Il-ġen wara l-logħba ta' Pokémon Go jidher li wasal anke fil-kmamar tan-nar. Dan l-istazzjon żar il-Kamra tan-Nar ta' San Bartilmew f'Ħala Rawr fejn bħalissa dejn l-aħħar tħejjiet għal ħarqa piroteknika ta' tmiem il-ġimgħa fl-okkażjoni tal-festa. Murtali misbuha kull kulur b'temi sportivi u oħrajn. Festa li fiha fost oħrajn se jkun hemm spettaklu ta' nar sinkronizzat mal-mużika, murtali tradizzjonali u wkoll spettaklu ta' nar tal-art. Din is-sena l-Kamra tan-Nar se tipprova tikser rekord lokali b'setta murtali tal-Beraq li jibda minn fetħa waħda u jibqa' tjielaq sa 12-il fetħa u bomba. Ħejjejna da set ta' murtali li huma mill-1 sa 12. Daħ nibdew b'qasma u bomba u dejjem kull murtal ta' warajh ikun qiegħed iżid fetħa sakemm naslu għall-aħħar murtal ta' 12 bomba. Nagħmluh tentattiv għal Malta Records, aħna minnih kemm il-darba u l-gargur imma d-darba tindaħlu għal Malta Records. Il-festa ta' San Berti waħda li tibda tindika li beda risaq fit-tmiem s-sajf u għalhekk ifisser li jibda jasal fit-tmiem ukoll l-istaġun tal-festi.